Forsi ġieli smajna l-kelma suċċessjoni apostolika. Xi tkun din is-suċċessjoni apostolika? B'suċċessjoni apostolika aħna nifhmu li isqof jordna isqof ieħor. U din ġejja minn żmien l-apostli. Għalhekk hija suċċessjoni hemm sensiela li ma taqtaqat. Ġejja mill-apostli li allura kienu maħturin minn Ġesu Kristu. U l-apostli huma l-ewwel isfijiet. U mbagħad l-apostli l-ewwel isfijiet ħattru u ordnaw kif? Billi talbu l-Ispirtu Santu u bitqejt tal-idejn. Talba li tikkonsagra dak li jkun saċerdot li jsir isqof. U din baqgħet għaddejja ġenerazzjoni wara l-oħra. B'mod li qatt ma ġie interrott, fi qatt ma kien hemm waqfa. Din hija suċċessjoni apostolika. Allura ngħidu pereżempju, ħansemmu eżempju, u tifhmuni ta' mill-ewwel għaliex huma affetta żminijietna. L-Arċisqof Charles Scicluna kien ġie ordnat isqof mill-Arċisqof Paul Cremona. L-Arċisqof Paul Cremona kien ordnat isqof mill-Arċisqof Giuseppe Merċieqa. L-Arċisqof Giuseppe Merċieqa kien ordnat isqof mill-Arċisqof Mikil Gonzi u tibqa' sejjer hekk għal mijiet u mijiet ta' snin. Dik hija suċċessjoni apostolika mhix biss kwistjoni ta' qisu għandek qalblu tar-razza, imma jew ukoll li isqof qiegħed jittrażmetti qed iwassal mela. Dan l-rwol importanti fil-Knisja ta' tmexxija fil-Knisja ta' tagħlim. L-isqof huwa l-assis il-kbir fid-dijoċesi tiegħu. Mela mhix biss kwistjoni ta' qarblu tar-razza tal-isfijiet min ġie ordnat minn min, imma hemm ukoll it-trasmissjoni tal-fidi permezz tal-apostli u s-suċċessuri tagħhom sa żminijiet tal-lum.